L-appoġġ unanimu tal-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea lejn pajjiżna kien pass sinifikanti li jixed li fejn hemm rieda politika jistgħu jsiru l-affarijiet. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'intervista mxandra l-ħadd filgħodu fuq One Radio b'referenza għall-azzjonijiet ta' Malta fil-każ ta' MV Lifeline u s-summit fi Brussell li fih ġiet diskussa l-immigrazzjoni. Ġibna l-appoġġ tal-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea b'mod unanimu għall-approach li użat Malta din il-ġimgħa fil-każ tal-Lifeline u ġibnieh b'mod espliċitu u b'mod impliċitu. Jiġifieri ġibnieh kemm bil-kliem u bl-iktar mod ċar kif ukoll fid-dettalji li fil-verità fil-fehma tiegħi huma aktar importanti. Dan anke b'referenza għal kliem ta' appoġġ għal Malta mill-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk. Il-Prim Ministru spjega li ħidmet Malta waslet għal azzjoni bla preċedent fuq livell Ewropew, xi ħaġa li l-Unjoni Ewropea ma kienx irnexxiela tagħmel qabel. Irnexxiela li f'każ wieħed iva. Għax ma nistgħux ngħidu li dan jirnexxi fil-każijiet kollha, ma kellna każ wieħed fejn ġbarna madwarna grupp ta' 9 pajjiżi illi qalu aħna lesti illi nerfgħu biċċa flimkien. U din għalija hija punt importantissimu li uriet illi fejn hemm ir-rieda politika jistgħu jsiru l-affarijiet. Dan seħħ għaliex dawn il-pajjiżi għarfu li s-sitwazzjoni nħolqot minn bastiment li kiser ir-regoli internazzjonali filwaqt li pajjiżna mexa b'argumenti u prinċipji sodi. Il-Prim Ministru spjega li pajjiżna ma setax jittollera l-ksur ta' regoli mill-MV Lifeline anke għaliex dan fixkel il-ħidma tal-Gwardja tal-Kosta Libjana. Gwardja tal-Kosta li l-Unjoni Ewropea qed tonfoq il-miljuni fuqha u li fl-aħħar ġimgħat salvat eluf ta' persuni u li riċentament ingħatat ċertifikazzjoni internazzjonali li għandhom dak kollu meħtieġ biex jieħdu ħsieb iż-żona tagħhom ta' salvataġġ. U issa għandna kemm l-IMO kif ukoll il-ġnus Magħquda illi qegħdin jirrikonoxxu l-awtoritajiet Libjani tagħhom iċ-ċertifikat intom responsabbli u tistgħu tmexxu l-erja tagħkom. U dik hija punt kruċjali. Allura ma tistax ikollok ċertifikat li tista' tmexxi, qed titrenja n-nies, qed tagħmel kollox, u mbagħad ma tħallihomx illi jaħdmu. Dwar il-Lifeline li kiser ir-regoli anke meta tefa' r-radar tiegħu, Malta fetħet investigazzjoni u sakemm ma jkunx hemm is-sitwazzjoni ċċarata minn awtoritajiet indipendenti, pajjiżna kellu jwaqqaf l-użu tal-port għal vapuri simili milli jidħlu jew joħorġu. Il-Prim Ministru tenna li jifhem lil dawk l-immigranti li jaħarbu l-gwerra u saħaq li għandhom jingħataw kull għajnuna biex jaħarbu mill-lawġ. Fl-istess waqt fakkar li immigranti ekonomiċi, jiġifieri dawk mhumiex f'periklu f'pajjiżhom imma jiġu pajjiżna biex jsibu ħajja aħjar ma jistgħux jiġu aċċettati b'dan il-mod. Issa dawn għandna dritt u hekk ħanamlu nibagħtuhom lura. Jiġifieri u hekk ħajsir anke dawn li hemm fuq il-Lifeline il-parti minnhom li huma immigranti ekonomiċi. Jiddispjaċini ma ħanibagħtuhom lura. Tlabna l-għajnuna tal-Unjoni Ewropea u daħħa jinbagħtu. Jgħaddu l-proċess, kif il-proċess jiġi komplut skont ir-regoli, dawn jinbagħtu lura mhux problema. Spjega li dan tal-aħħar jiem kien pass ieħor il-qudiem f'numru ta' inizjattivi li tul is-snin ħallew il-frott. Però fakkar kif kwistjonijiet bħal din tal-immigrazzjoni ma jistgħux jissolvew minn mument għal ieħor u temm jgħid li pajjiżna jrid ikompli juri li hu raġonevoli. Fit-tmiem l-intervista, il-Prim Ministru fakkar li pajjiżna għadu miexi l-qudiem b'saħħtu f'bosta setturi fejn mhux b'kombinazzjoni l-qat għall-ewwel darba niżel taħt l-1800 ruħ u huwa l-ewwel pajjiż b'liġijiet ta' ċertu livell fuq il-blockchain. Ħatkun verament xi ħaġa għal pajjiż li ħatipprovdi għal ġenerazzjonijiet li jmiss, mhux ħatipprovdi bissa issa ma ħatipprovdi għal tfal li għadhom jibdew is-sekondarja, għadhom laqqas biss ħolmu x'tip ta' karriera jridu jagħmlu u li ħajkollhom qegħdin illum il-ġurnata nassigurawlhom il-karriera tagħhom.